Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fih dan il-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol ippreżenta fondi addizzjonali li laqdiet mhux governattivi li b'mod dirett jassistu lill-korpi dixxiplinarji f'pajjiżna. B'hekk waqt jkomplu jsaħħu l-ħidma tagħhom tiżdied iżjed is-sigurtà taċ-ċittadini u l-għajnuna fil-mumenti kruċjali. Il-kollaborazzjoni kontinwa bejn is-CPD u l-istess organizzazzjonijiet tkompli ssaħħaħ il-kapaċità ta' Malta li tirrispondi b'mod effiċjenti u effettiv għall-emerġenzi, diżastri u sitwazzjonijiet oħrajn li jaffettwaw lill-komunità. L-għajnuna allokata din is-sena tlaħħaq l-40,000 euro waqt li laqdiet li qed igawdu minnha huma St. John Ambulance, il-Malta Red Cross, the Emergency Fire and Rescue Unit, l-Emergency Response and Rescue Corps Gozo, il-K9 Search and Rescue Malta, il-K9 Urban Search and Rescue Malta, il-Malta Amateur Radio League u St. John's Rescue Corps. Dawn jipprovdu appoġġ essenzjali f'inċidenti kbar bħal nirien arar maltempati u operazzjonijiet ta' tfittxija u salvataġġ. We are an NGO having highly trained rescue dogs, and the support from the CPD is very essential for us, not only the financial but even the collaboration. L-organizzazzjonijiet jipparteċipaw ukoll f'taħriġ konġuntu eżerċizzji ta' preparazzjoni għal diversi sitwazzjonijiet ta' emerġenza, kif ukoll f'kampanji ta' għarfien fil-pubbliku, taħriġ fl-ewwel għajnuna, simulazzjonijiet u protokolli operattivi koordinati. Il-Ministru responsabbli Byron Camilleri qal li dawn il-fondi huma l-investiment dirett fil-familji Maltin u permezz tas-servizzi li jipprovdu l-organizzazzjonijiet volontarji, iċ-ċittadini qed jiġu mħarsa aħjar. Niffinanzjaw parti żgħira mill-operat tagħhom għaliex dak li jagħtu lura lis-soċjetà tagħna huwa kbir.